Il-Korporazzjoni għas-Servizz tal-Ilma u d-Dipartiment tas-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali għaddejjin b'ħidma konġunta fuq l-aħħar fażi tal-proġett biex ir-residenti tal-Baħrija jkollhom sistema ta' drenaġġ wara ħafna snin. Fadal biss ix-xogħol fuq l-aħħar 30 metru ta' triq biex tingħaqad is-sistema ta' drenaġġ mill-Baħrija għar-Rabat. Spjegalna dan il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Charles Brinkat. Iddeċidejna li nagħmlu dan il-proġett billi ngħaddu sistema ta' drenaġġ mill-Baħrija li tieħu drenaġġ għal Rabat. Dan kien jinvolvi tqattih fit-triq ta' 5 kilometri, tqattih fl-art u mogħdija ta' kanen ta' drenaġġ u tal-ilma. Il-proġett ħaftit ta' żmien aktar milli mistenni kif malli x-xogħlijiet waslu fuq l-aħħar 300 metru bdew jinstabu numru ta' sejbiet storiċi. Sa issa nstabu 14-il sejba li fost l-oħrajn jinkludu oqbra, katakombi u għadam. Tkellimna ma' Anthony Paċ. Parti kbira mix-xogħol tiegħi u li insib bilanċ. Xogħol ta' protezzjoni irid isir, imma irridu wkoll insibu l-ispazju biex il-proġetti jitkomplew inkella tieqaf Malta u proġett bħal dan ma jkunx jista' jsir. Ix-xogħol billi huwa forensiku jieħu iż-żmien tiegħu tal-arkeoloġija bil-forsi l-anthropologists iridu jagħmlu x-xogħol tagħhom jidħlu fir-reqqa inkella tkun qed tagħmel xogħol ta' xejn. La darba l-arkeoloġi lestu x-xogħol ta' skavar il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma tkun tista' tkompli bix-xogħol tagħha. Xi ħaġa mistennija ferm ir-residenti tal-Baħrija li huma kemm xejn diżappuntati minħabba l-inkonvenjent li jinqala. Il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni tal-Ilma Charles Brinkat qal li l-ħaddiema se jkunu qegħdin jaħdmu lejl u nar fuq l-aħħar xogħlijiet. Aħna l-kontrattori tagħna diġà għandhom rimit li jaħdmu kemm hemm ħin 24 hours a day kemm bżonn. Fil-fatt ħdimna ħafna lejl l-aħħar aġġilna kemm stajna u konxi ħafna mill-inkonvenjent li qed jirriżulta lir-residenti. Naf li hemm problemi ta' traffic jams fil-ħodu biex jaslu xogħol hekk, allura għandna kull interess li nfittxu naġlu. Il-proġett se jagħmel differenza f'ħajja ir-residenti tal-Baħrija li se jkollhom sistema ta' drenaġġ għall-ewwel darba. Is-sitwazzjoni kienet li billi fil-Baħrija ma kienx hemm sistema ta' drenaġġ, ma kinux imqabbli mas-sistema tagħna ta' drenaġġ. Konna nagħtu servizz ta' Bowser, jużaw fossos jiġifieri drenaġġ u kien jgħaddi Bowser ma' 8 Bowsers kuljum, jiġifieri 16-il vjaġġ f'din it-triq bil-Bowsers li qed ibatlu il-fossos. Ovvjament dak kien ta' inkonvenient kemm għar-residenti kemm għal nies oħrajn li jużaw it-toroq minħabba traffic jams, etc. Il-proġett tal-Baħrija qed isir b'investiment ta' 5 miljun euro iffinanzjat minn fondi Ewropej.